tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Merħba. Fisem l-Università ta' Malta, aħna, Anne-Marie Borch u Keith Gallia, ser nigradwaw mill-Fakultà tax-Xjenzi u tas-Saħħa u mill-Istitut tal-Istudji Ewropej, nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' Ratt il-Ħajr f'jum il-gradwazzjoni. Fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ta' ringrazzjament, nixtiequ nilqgħu fostna lill-Eċċellenza tiegħu Reverendissima Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna u nirringrazzjawh talli jogħġbu jonorana u jippresjedi din l-Ewkaristija. Nilqgħu fostna ir-rettur, il-proretturi, il-korp akademiku u fl-aħħar u mhux l-inqas nilqa' lilkom sħabna li ser nigradwaw mill-Mediċina l-Kirurġija, Kirurġija Dentali, Xjenzi tas-Saħħa, l-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy, l-Ambjent Mibni, School of Performing Arts, istituti, ċentri u skejjel oħra. Illum qegħdin hawn biex kemm bħala individwi kif ukoll bħala grupp ta' gradwati mill-Università ta' Malta nirringrazzjaw lil mulej tal-għajnuna li tagħna f'dawn l-aħħar snin ta' studju li għaddew minn fuqna. F'din il-ġurnata ta' ċelebrazzjoni tajjeb li niftakru wkoll fl-istudenti u l-istaff li ħallowna. Bħalma kulħadd jaf kienu bosta dawk l-esperjenzi b'taħlita ta' emozzjonijiet differenti li għaddejna minnhom biex illum qegħdin hawnhekk fiċ-ċelebrazzjoni ta' Ratt il-Ħajr f'jum il-gradwazzjoni. Għalhekk ejjew flimkien ningħaqdu quddiem il-mulej biex nirringrazzjawh ta' dan is-suċċess li ksibna ta' kull ma għamel magħna tul dawn is-snin u biex ikun dejjem magħna fil-vjaġġ li kull wieħed u waħda minnha msejħilna lih. We would like to add a hearty welcome to our English-speaking graduate colleagues. Welcome to the celebration of Thanksgiving on the much-awaited day of our graduation. Today, may we be considered as the link between 2 points in our life of one continuous journey. May we take the opportunity to see all we have achieved till now and thank God for this, and also ask His guidance for the path ahead. Gentlemen, nitolbukom biex titfu l-mobiles tagħkom u nħeġġukom biex flimkien nipparteċipaw bisħieħ f'din ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirijiet tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
minn paġna 3 tal-ktieb nitolbu fil-mklien innu ta' tifħir lill-Alla. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natu ġiel. Inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla min il-missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal b'tana. Inti qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, l-isqof San Martin f'ħajtu u f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Fl-ewwel qari li huwa meħud mill-ktieb tal-Erf se naraw li dawk li l-mulej jieħu ħsieb dawk li jisimgħu u jħarsu l-kelma tiegħu. Dan il-qari se jinqara minn Roseanne Paċ mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa. Wara mbagħad se jitkanta Salm 81 li jkompli fuq l-istess tema tal-ewwel qari. Is-salm jesprimi l-ferħ li wieħed iħoss meta jaf li qed jimxi wara xi ħadd li jħobbu u jieħu ħsiebu u flimkien inkantaw il-versett. Fl-aħħar, fl-Evanġelju skont San Luqa, se naraw li l-mulej huwa l-ħniena u l-fejqan tagħna u li jistħoqlu kull qima. Il-Vanġelu se jinqara minn Diaknu Sergio Fenek. Qari mill-ktieb tal-Erf. Isimgħu mela, slaten u ifmu. Talmu, intom li taħkmu satru fl-art. Għatu widen mexxejja tal-kotra li tiftaħru blat tal-ġnus tagħkom. U l-mulej li tagħkom is-seta minant loli l-qawwa tagħkom. U jarbel l-emejjel tagħkom u jifli bir-reqqa l-femijiet tagħkom. Għalkemm intom għaddejja ta' saltnatu ma tqtajtux il-ħaq sewwa u ma żammejtux mal-liġi. Anqas ma mxejtu skont ir-rieda ta' Alla. Bil-biża u bil-ħeffa se jiġi jżurkom għax bl-aħrax jiġġudika il-minu fil-għoli. Iż-żgħir isik modrija u ħniena imma l-kbir bil-kbir jaqlaħħa. Għax sit kulħadd ma jħares lejn l-uċuħ, lanqas ma jibża mill-kobor ta' xi ħadd. Iż-żgħir u l-kbir għamilhom hu u xorta waħda jieħu ħsiebhom il-koll. Imma s-setana jarbilhom bir-reqqa. Għalikom mela mexxejja dan kliemi biex titgħallmu l-erf u ma taqgħux. Għax dawk li jħarsu l-kmandamenti mqazza bil-qdusija jingħaddu mal-qaddisin u min tallimhom ikollu lilhom jaqbżu għalih. Ħajkolkom mela xewqa għall-kliemi, ix-xenqu għalihom u titgħallmuhom. Il-kelma tal-mulej.
ħajr lil Alla f'kollox, dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Qarri mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rom qalilhom: morru ruħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħhom fejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lil Alla. Inxteħed wiċċu fl-ard f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lil Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Qed nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom illejla, ngħid il-verità, minħabba l-arranġamenti ta' sikurezza minħabba s-summit qed nispera jkun hemm xi ħadd almenu xi 4 jew 5, imma nirringrazzjakom li għamiltu l-isforz żejjed u forsi mxejtu iżjed milli kontu qed tippretendu biex jinġbarna llum flimkien. Kien kolli niġbor fi frażi waħda din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla niftakar mal-ewwel fil-ġest ta' dak is-Samaritan li Ġesu jfaħħar fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, li jirritorna għand li Mgħallem biex jgħidlu grazzi. Nixtieq nirringrazzjakom tad-deċiżjoni nimmaġina mhux biss ħielsa u deliberata tagħkom imma wkoll għażla ta' fidi li għamiltu llum biex tiġu quddiem il-mulej u tgħidulu grazzi. Hija parti mill-ċerimonjal tal-graduation li nifhem hija mħollija f'idejn l-għażla libera tagħkom u għalhekk il-preżenza tagħkom hawnhekk li bħala isqof tagħkom tagħmilli ħafna kuraġġ. Imma minna rrid nieħu spunt biex tippermettuli anke infakkarkom fir-responsabilità tagħkom. Imma qabel xejn nixtieq nifirħilkom u nifraħ magħkom. Għax il-graduation illum tal-gradwazzjoni għal kull student huwa mument ta' sodisfazzjon u fil-waqt li nsellem lill-professuri tagħkom, lill-għalliema tal-Università, lill-Università Għażiża, l-Università ta' Malta, l-Alma Mater, li klom ħelwa ta' kull student tagħha, iżjed ma titbiet mill-Università, iżjed tapprezza bħal familja.
kważi bħal ġenituri. Kultant anke bħal knisja. Jiena nimmaġinakom għandkom l-għażliet tagħkom, anke għażliet ta' fidi u ta' prattika reliġjuża. Illum nistedinkom taħsbu ftit fuq din il-proposta li se nagħmlilkom. Veru għandkom issa futur mhux biss minħabba rikonoxximent akademiku li ħadtu imma anke l-istudji li għamiltu, futur miftuħ f'diversi professjonijiet. Il-proposta tiegħi bħala rajtakom la intom ġejtu hawnhekk għax rittu hija li ma tinsew qatt id-dimensjoni spiritwali fil-ħajja tagħkom. Intom professjonisti ċittadini il-qudiem jekk mhux diġà ikolkom il-familja tagħkom jew il-household tagħkom, tinsewx li wkoll intom insara. In-nisrani huwa dak li għandu l-barka tal-fidi. Għas-Samaritan il-fidi li salvatu kien ġest ta' gratitudni. M'hemmx għalfejn ikollok fidi elaborata ħafna biex inti ma' Ġesu diġà tħossok at home. Jekk aħna inħarsu l-Evanġelu ninnotaw li il-grupp tal-Lebrużi ħassu mhux biss fil-periferija tas-soċjetà għax hekk kienet titlob il-liġi soċjali imposta minn Mosè, imma kien esklus minn kull kuntatt soċjali. Talba ta' dawn l-10 Lebrużi lil Ġesu ma kienx biss talba għal fejqan fiżiku imma wkoll għall-integrazzjoni fis-soċjetà. Il-karba tagħhom kienet li ma jibqgħux fil-periferija imma jerġgħu jkunu parti integrali u attiva fis-soċjetà. U l-mulej jisma' il-karba tagħhom, jersaq lehom u bil-fejqan li għatihom jerġa' jirrestitwihom lis-soċjetà. Għalhekk l-eżiġenza morru għand is-saċerdoti għax is-saċerdoti kellhom ir-rwol li jiċċertifikaw il-fejqan komplet mill-lebbra u għalhekk ikunu jistgħu jintroduċu lil dawk li huma mfejqa fih dan is-soċjetà mill-ġdid. Wieħed minnhom qabel jiġi ċertifikat bħala mfejja jirrealizza li hu fieq u għandu dejn ta' gratitudni. Jiena nixtieq nawguralkom li laqgħa tagħkom mal-Knisja u ma' Ġesu fuq kollox ma' Ġesu tkun dejjem laqgħa li ġġibilkom fejqan, serħan, paċi u stimolu għas-servizz. Li meta tiltaqgħu verament ma' Ġesu f'ħajjitkom anke fis-sagramenti tal-Knisja fil-laqgħa ta' nhar ta' Ħadd meta nisimgħu l-kelma tiegħu nitqarbnu jekk hemm bżonn inqerru, intom terġgħu tieħdu spinta ġdida biex tkunu tassew ta' servizz. Jien għandi lista ġenerika li diġà semmit fil-bidu ta' diversi fakultajiet rappreżentati minnkom illum. U nixtieq ngħid kelma qasira lil kull kategorija ġenerika. Qudiemi hawn rappreżentanzi naħseb kbar ukoll tal-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija, tal-Kirurġija Dentali, tax-Xjenzi tas-Saħħa. Dalgħodu kont fi skola sekondarja tal-Istat u jiena meta jistidnuni fi skola ngħidilhom ma nixtieqx noqgħod inqabdes għax inkella jaħsbu il-qassis u l-isqof huwa fabbrika tal-qudies. Jiena nippreferi niddialoga mal-istudenti.
U kelli sina dialogu ma dawn iż-żgħażagħ, fourth formers, fifth formers xi darba il-kol konna f'dik l-età. U kien hemm mistoqsija laqtitni u għalhekk qed insemmija. Xatt minn daw iż-żgħażagħ qal issa li t-tarif tax-xjenza kiber u n-nies naqset mill-fidi. U jiena din il-premessa xedet lil bozza ħamra. Għax wara hemm il-premessa li hemm inkompatibilità bejn ix-xjenza u l-atteġġjament ta' fidi. Jekk inti u tigradwa mill-università għad għandek idea tal-fidi bħala maġija, jew għadek temmen falla tipo Harry Potter imma antik, allura hawnhekk se jkollna l-problemi kbar. Għax jiena m'allumekx li inti u tkabbar moħħok fl-arfin ta' xjenzi naturali, mediċi. Tibda tgħid isma' l-atteġġjament ta' fidi maġika huwa puerili, antikwat u assolutament irrelevanti. Jiena llum nixtieq nisfidakom nies ta' xjenza. Nies li intom jekk ma taraw xi ħaġa qudiemkom ma temnuhiex. U b'xi mod ulit spiritwali ta' Tumas li qal jekk ma narax, jekk ma npoġġix sebaj fil-pjagi tiegħu jiena ma nemminx. U għandu discendenza spiritwali qawwija ħafna. Imma jiena nisfidakom biex tikbru timmaturaw fil-fidi tagħkom. Temnux falla Babbo Natale. Temnux falla li tixellu xema biex tgħaddi mill-eżami, tgħid li issa grazzja tal-Alla dawk għaddew. Imma hemm min se jispeċjalizza u b'erċertu wkoll li meta tibdew intom teżaminaw il-ħaddieħor ikolkom tixelu iżjed ċemat. Għax l-eżaminatur jgħaddi minn tensjoni iżjed milli jgħaddi l-istudent, qed nitkellem mill-esperjenza. Għaliex l-achievement tal-istudent huwa glorja tal-professur u d-diżastru tal-istudent sħabek jibda jduru lejk mela inti diżastru bħala lecturer jekk l-istudenti diżastru. Jiġifieri aħna dejjem se jkollna bżonn l-interċessjoni tal-qaddisin u nitolbu xi pjaċiri l-Alla, ma Alla mhux Ministru tal-Gvern għal grazzja tal-Alla. Il-fidi tagħna titmur lil hemm. Min sempliċement Alla li huwa Deus ex machina li jsolvili l-problemi jew inkella li għamil xi waħda it-tfajla tgħid Sinjur Alla għamel li ma nqabadx u l-ġuvni jgħid isma' jiena għadni żerwis biex inkun missier. Jiġifieri mhuwiex Alla li jsolvilek il-problemi li hekk. Imma l-fidi tagħna trid tkun iżjed soda. Dik tas-Samaritan bdiet ġest ta' gratitudni, u ġest razzjonali kważi. Għaliex il-fidi mhijiex kontra r-raġuni, il-fidi tmur lil hemm imma għandha bżonn ir-raġuni biex ma ssir superstizzjoni jew estremiżmu. U għalhekk intom nies ta' xjenza, għatu servizz lill-Knisja bix-xjenza tagħkom. U lil dawk tal-mediċina u l-kirurġija għax nispera li l-kirurġija dentali ma tkunx life threatening is-servizz tagħhom kultant ma nafx. Kunu dejjem għas-servizz tal-ħajja. Sa mill-bidu net tagħha fit-tnissir u l-konċepiment sal-aħħar nifs. Irrispettaw id-dinjità tal-bniedem. U jekk intom qegħdin hawn temnu li Alla huwa sit il-ħajja. U mhux aħna. Ejjew ma nagħmlux lil nfusna l-lat li niddeċiedu min se jgħix u min se jmut. Nesprimi frażi bl-Ingliż li qal il-Cardinal Nichols, l-Arċisqof ta' Westminster ta' Londra, milux. The right to die
is somebody else's duty to kill. Titħlux biex toqtlu xaħat, ma kunu dejjem għas-servizz tal-ħajja. Veru tal-kwalità tal-ħajja. Il-kelma li għandi għal dawk li jirrappreżentaw il-fakultajiet tal-ekonomija, l-management u l-accountancy hija li imexxu ekonomija li għandha ruħ u mhux biss il-flus bħala l-uniku mezz u l-uniku għan li ġustifika l-attività ekonomika. L-ekonomija għandha iżjed minn qatt qabel bżonn ta' etika, ta' ruħ, biex ma tkissirx lil bniedem, imma tkun sinjal ta' veru progress. Tajdu li aħna se noddu l-flus ta' ħaddieħor, jiena jalla wkoll ikolkom il-flus tagħkom x'tgħoddu. Imma intom qegħdin ukoll mhux biss fl-arti tal-ekonomija, imma fl-arti li permezz tal-ekonomija il-bniedem sħiħ isib il-progress veru tiegħu. Kif nistgħu nitkellmu fil-progress veru tal-ekonomija jekk f'pajjiżna jibqa' jkollna fabbriki fejn hemm l-slave labor. Magari mħallas minn ħaddieħor, imma fuq l-artana taħt imneħirna. Kif nistgħu ngħidu li aħna għandna l-valuri fis-sod jekk parti tant kbira tal-ekonomija tagħna hija bbażata fuq il-gaming li jirrendi l-ħaddieħor skjaf u addict. Kif jista' jkun li aħna nkunu tassew kburin bi anfusna jekk l-uniku kriterju tal-valur tal-bniedem u kemm għandu flus jew kemm għandu poter. Ma nistax ma ngħidx kelma lil dawk li huma mill-fakultà tal-ambjent mibni. Il-weekend li għadda kont f'parroċċa u kont qed namministra s-sagrament tal-Gliżma tal-Isqof u kien hemm żagħżugħ der ekspontanju intelligenti u ġini li nistaqsih inti x'tixtieq tagħmel meta tikber? Għalli perit, irrid inkun perit. Hekk luħu paċenzja ibnilna affarijiet sbieħ. Ngħidha lilkom ukoll. U hekk lu għamilli pjaċir tibnix fuq l-ODZ. Għalli Open Development Zone. Interpretazzjoni ġdida di. Min outside development zone saret open development zone. Din hija traġedja għal pajjiżna. Meta aħna nagħmlu l-liġijiet u nkunu l-ewwel nies li nikkalpestawhom. Nitlobkom bil-ħnina wkoll li tkunu skruplużi u tħarsu il-patrimonju sabiħ arkitettoniku li għandna. Ma nafhmux l-affarijiet ta' kaf-kaf, jew nkella amateurish. U nagħmlu ħsara reversibbli lil binjiet li gawdejnihom għal 300 sena mingħajr ma ħaffirnihom biex nagħmlu ftit dwal ta' Las Vegas fuqhom. Qed nabbikom bir-responsabbiltà. Tinżlux għall-kubtejkom quddiem il-poter li m'għandux valuri. Indirizza wkoll l-School of Performing Arts. Jiena nammira il-kapaċità ta' nies li permezz tal-ġisem tagħhom, tal-moħħ tagħhom, tar-ruħ tagħhom jesprimu dak li aħna l-bnedmin mhux kapaċi nesprimu bil-kliem. Jesprimu l-ineffabbli. Nitlobkom biss li waqt li tesprimu l-arti tagħkom tirrispettaw ukoll u qatt ma tiddisprezzaw lil ħadd.
Jina nirringrazzjakom ħafna tal-attenzjoni tagħkom illejla. Perswas li fimtu dak li għadt u anke dak li maċ. U nawguralkom li dak li igwadanjajtu bl-istudji tagħkom ikun opportunità ta' progress għalikom imma wkoll barka għal pajjiżna, għas-soċjetà u għall-Knisja. Grazzi f'isem Ġesu. Fl-Evanġelju ta' San Mattew, Kristu jgħidilna jtolbu jingħatalkom, fitxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għalhekk ejjew flimkien f'idi sħiħa nresqu t-talbiet tagħna lejh. It-talbiet tal-komunità se jitresqu quddiem il-mulej f'isimna minn Elisa Vella, Jessica Mifsud u Deborah De Bono mill-Fakultà tax-Xjenzi u tas-Saħħa u Karl Zammit La Rosa mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy. Ħuti eżis ejjew nitolbu l-barka tal-mulej fuq dawn il-gradwati ġodda u fuq dak li joħolmu jixtiequ jagħmlu fil-ħajja professjonali xi ftit jew ġdida li qed jibdew. Mulej, nirringrazzjawk tal-li provdejtilna persuni li appoġġjawna matul l-istudji tagħna fl-Università. Il-ġenituri, il-familjari, il-ħbieb, il-lecture.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'ġieħ San Martin u għatina li permezz tagħhom jibqgħu dejjem miexja fit-triq it-tajba sew fil-għena u sew fit-tiġrib bi Kristu Sina. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int trid li fil-Knisja tiegħek intrid timla bil-ferħ li knisja tiegħek fil-festa ta' San Martin. Int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li uxanda u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda.
Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan fi fkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċoħontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatililna u kol il-wild tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu qaddisin kollha, li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet li tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun iġġitint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna.
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
من الساء والليل ليعمل السماء والأرض Benedictum alla vista conosce il Spirito, o lo bene, o lo Spirito Santo. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.